Protesta li se tkun mifruxa fuq 72 sija u li fl-eluq tagħha se titkompla quddiem Kastilja. Tant ħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana bil-President tal-Aqda Repubblika jittenni li l-Gvern qed joħroġ u għal Konrad Mizzi biex Robert Abela jibqa' jipproteġi lill-Prim Ministru ta' qablu Joseph Muscat. Il-poplu Malti jinsab ixxukjat, jinsab umiljat kuljum li għaddi billi għandu deputat Konrad Mizzi illi minkejja li hu magħruf minn kulħadd illi kien u għadu involut f'korruzzjoni għadu qed jitħalla jiġri barra qisu ma ġara xejn. Allura aħna qed insejħu hawnhekk dil-konferenza tal-aħbarijiet u fiha qed inħabbru illi ħanqattaw hawnhekk 72 siegħa quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. U fit-tmiem daw 72 sija aħna nkunu qegħdin insejħu dimostrazzjoni nazzjonali nhar il-ġimgħa fis-6:30 quddiem Kastilja. L-appell tiegħi lill-poplu Malti huwa li jista' jagħmel xi ħaġa. Nhar il-ġimgħa jiġi jingħaqad magħna fi Pjazza Kastilja sabiex flimkien inwaqfu l-impunità li qed jittolleraw Angelo Gafà u Robert Abela. Robert Aquilina qal li taħt il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u l-Prim Ministru Robert Abela Konrad Mizzi għadu igawdi mill-istess impunità li kien igawdi taħt Lawrence Kutajjar u taħt Joseph Muscat. Robert Aquilina tenna li Angelo Gafà mhux jagħmel dak li hu mistħoq biex iressaq fil-qorti lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri fuq il-Panama Papers. Għalhekk reġa' wassal l-appell biex tassew titwettaq ġustizzja fera f'pajjiżna.